Kien f'Jannar li għadda meta raġel ta' 55 sena żelaq fit-taraġġ tal-appartament tiegħu u spiċċa weġġa' siequ. Dan l-inċident seħħ fl-istess żmien li din il-persuna wara 40 sena tilfet xogħla u għalhekk kellha tgħix biss fuq l-għajnuna li kienet qed tingħata lilha mis-servizzi soċjali. Ix-xahar li għadda dan ir-raġel irċieva ittra mill-Isptar Mater Dei fejn l-uffiċjali inkarigat qallu li kellu l-pjaċir jarfu li jingħata appuntament għat-28 ta' Jannar tas-sena 2014. Ir-raġel kien mitlub jasal fil-ħin għaliex jekk jasal tard jista' ma jinqediex u jitlef l-appuntament. It-tweġiba li jingħata meta dan ir-raġel stqar li ma setax jistenna peress li kien muġuħ kienet din. Meta rġejt ċempilt jien qedtilhom għalfejn fit-2014 qalu ma tax semgħu kju qalu li biex tistenna jekk trid. Mbagħad kien hemm oħra qalt li ma tmurx privat qalt li dana għat li jmur jħallas hemmhekk għat li usin qiegħda ħjar għat li qiegħda x'in qed nagħmel sforz. Tela mhux ġuħu ħaġobja. Ċek m'intix lest li tħallas. Għat li m'hemmx tagħmel għat li jżommlu ġieħ. Peress li dan ir-raġel tilef xogħlu huwa spiċċa f'sitwazzjoni finanzjarja li ma jistax iħallas għall-kura fil-privat u għalhekk illum 6 xhur wara dan l-inċident għadu jistaportilu ġieħ. Għadni mhux ġuħu. It-tarax ma tantx nista' nitilgħu, tittejn il-mara biex nitla'. Ma jiena ma naħdimx hu. Biex imur privat, mhux ħad iġini b'xejn hu.